Fil-Parlament meta l-ħamis tlaqqa l-Kumitat tal-Verifika, il-Partit Nazzjonalista baqa' jinsisti li qatt ma jista' jkun favur azzjoni li se tkun qed taġevola lil min ma onorax l-obbligi tiegħu. Dan b'referenza għal Ġordaniżi tal-AUM illi oriġinarjament kienu ingħataw art f'żonqor. U issa ta' Sadin se jingħataw art f'żona lussuża fi Smart City. Din l-art il-ġdida għal Ġordaniżi hija kbira aktar minn 31,000 metru kwadru. Kien għalhekk illi d-deputati nazzjonalisti f'dan il-Kumitat Karabot u Rebecca Cilja ivvutaw kontra illi tal-AUM jingħataw din l-art fi Smart City. Dan apparti li fid-diskussjoni inkixef kif il-mozzjonijiet imresqa mill-Gvern kien fihom numru ta' dokumenti neqsin. Fil-Parlament Derin Karabot tenna li l-Gvern irid jaġevola lil xi ħadd li diġà għaddiena biżmien b'referenza għal Ġordaniżi ta' Sadin. F'dan il-punt il-Ministru Silvio Xkembri ħareġ għonqu għal Ġordaniżi u insista li ta' Sadin ma fallewx fil-miri tagħhom. Anke Chris Fern għamel l-istess u ddefenda din il-mossa li tingħata din l-art il-ġdida. Ironikament il-mozzjonijiet imresqa mill-Gvern jitkellmu dwar il-bżonn li ż-żonqor jibqa' mhux mittiefes, xi ħaġa li dwarha l-Partit Nazzjonalista ilu jitkellem għal snin sħaħ. Il-laqgħa tal-Kumitat tal-Verifika tmexxiet mill-Ministru Chris Fern bħala chairperson u issa din il-materja trid tmur quddiem il-plenarja minħabba li fil-Kumitat ma ntlaħaqx qbil.